Waqt il-programm X'taħseb, id-deputat indipendenti Geoffrey Pulicin Orlando tkellem dwar il-fatt li l-Kummissjoni ta' kontra l-korruzzjoni kienet diġà investigat lil Frank Sammut u eżoneratu minn kull akkużi 20 sena ilu. Sammut imbagħad reġa' semma fis-sena 2004 fil-Parlament fuq akkużi simili. Pulicin Orlando qal li la darba dawn l-affarijiet baqgħu għaddejjin bil-fors li Sammut ħass li kellu xi tip ta' protezzjoni. Biex baqgħu għaddejjin dan l-affarijiet. Tal-anqas għal 10 snin dan żgur li s-Sur Frank Sammut jekk huwa implikat, żgur li ħass li kellu xi forma ta' protezzjoni. Allura hawnhekk issa aktar qed toħroġ kemm hija importanti dil-Whistleblowers Act li Dwar it-talba tal-eks President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli li l-Parlament jitlaqqa b'urġenza biex jgħaddi l-liġi tal-whistleblower, Pulicin Orlando għalhekk. Qed ngħidu iva importanti li jkun hemm reconvening tal-Parlament biex il-Whistleblowers Act li kienet imwiegħda saħansitra fil-President's Address meta ġie reconvened il-Parlament din il-leġislatura fis-sena 2008 bħala parti mill-pjan leġislattiv. Id-deputat indipendenti qal li jekk tgħaddi l-Whistleblowers Act jista' jagħti l-każ li Frank Sammut jgħin fl-investigazzjoni. L-uniku mod li naħna naraw fejn dix-xibka tista' tasal billi jkun hemm Whistleblowers Act biex hekk pereżempju qed nagħti eżempju xi ma nafx eżatt jien m'iniex parti mill-investigazzjoni, jekk is-Sur Frank Sammut huwa sempliċement frontman huwa the small fish, tajjeb dan jista' jagħti il-każ li jkun allura permezz tal-Whistleblowers Act iħossruhu eżonorat billi jagħti l-informazzjoni li twassalna għal bigger fish. Pulicin Orlando refera wkoll għall-Ministru Austin Gatt li kien responsabbli mill-Ene Malta fi żmien li mid-dokumenti pubblikati kienu qed jingħataw il-commissions u fil-jiem li għaddew issejjaħ fid-depot tal-Pulizija biex jagħti l-istqarrija tiegħu. Żgur li kellu, tajjeb skużi ftit ta' political association. Jekk mhux ħafna political association. Ma n-nies li huma implikati għax ħatarhom hu. Pulicin Orlando temm jgħid li l-affarijiet issa jagħmlu iktar sens b'mod partikolari fejn tidħol id-deċiżjoni li pajjiżna imur għal heavy fuel oil minflok għal gass. Appella wkoll biex il-liġi tal-whistleblower tiddaħħal kemm jista' jkun malajr biex persuna li tikxef il-korruzzjoni u l-abbużi ikollha l-protezzjoni bil-fatti u mhux biss bil-kliem.